fl-Imtarfa għaddej ix-xogħol fuq żewġ proġetti ta' riġenerazzjoni li se jitrasformaw żewġ siti li ma kinux qed jintużaw fi spazji ħodor u rikreattivi għall-komunità. Il-proġetti mmexxija minn Project Green b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-lokalità se joħolqu ġnien b'siġar tal-frott fuq medda ta' madwar 3000 metru kwadru u ġnien ieħor ta' madwar 550 metru kwadru fiż-żona magħrufa bħala De Piro. Żaret il-land tax-xogħol il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli. L-ewwel proġett jinsab fiż-żona tal-ex barracks tal-Imtarfa fejn qed tiġi riġenerata f'ġnien b'siġar tal-frott. Minn barra tħawwil tas-siġar l-intervent jinkludi aktar bankijiet u għamara urbana, spazji għar-rikreazzjoni u attivitajiet edukattivi kif ukoll ir-restawr tal-ġibjuni eżistenti li jiffurmaw parti mill-karatteristiċi storiċi tas-sit. Bħalissa f'dan is-sit qed isir ukoll xogħol mis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Malli jitlesta il-ġnien se joffri wkoll opportunità biex il-pubbliku jitgħallem aktar dwar is-siġar tal-frott u l-ambjent naturali. Proġett ieħor qed jitwettaq fuq art magħrufa bħala De Piro bejn id-De Piro Sports Complex, il-pjazza prinċipali tal-Imtarfa u blokok residenzjali. Dan is-sit li għal diversi snin ma kienx qed jintuża se jiġi trasformat fi spazju miftuħ, modern u aċċessibbli. Bħalissa Project Green għaddejja b'xogħlijiet fuq żewġ areas fl-Imtarfa. F'din iż-żona huwa post fejn għandna aktar minn 3000 metru kwadru fejn sa ftit ilu kien biss konkrit madwar id-djar tan-nies u minflok issa ser ikun qed jinbidel f'żona ħadra għaliex hawnhekk ħankunu qegħdin inħawlu mal-160 siġra tal-frott biex nagħtu iktar arja sabiħa, iktar ambjent sabiħ, ħalli l-komunità tal-Imtarfa, il-familji tal-madwar ikollhom post ieħor fejn jistgħu jinġabru u jingħaqdu flimkien.